Il-qorti qed tinsisti li l-kawża tal-isptarijiet ma titwalx. Kawża li qed tinstemma żgħat sena wara deċiżjoni li kien tal-imħallef De Pasquale li ddikjara d-deal ta' Vital u Stewards bħala frodi serqa ta' flus il-poplu. Dwar dan l-aħħar żviluppi tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta indirizza lil media akkumpanjat mix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija, mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-Avukat Edward De Bono. Kummenti li waslu wara d-deċiżjoni tal-qorti li l-Gvern ikun parti mill-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista kontra l-Avukat tal-Istat dwar din il-konċessjoni tal-isptarijiet. Il-Gvern talab kien illi jidħol parti fil-kawża biex ikun jista' jintervjeni u llum il-qorti laqat dik it-talba. Laqat dik it-talba għaliex il-qorti qalet b'mod ċar l-ewwel ħaġa illi ma tridx li din il-kawża ittul u li ħadd ma jieħu xi tip ta' opportunità biex itawwal dawn il-proċeduri jew jiftaħ proċeduri oħrajn wara li tinqata' din il-kawża. U għalhekk tal-opportunità lill-Gvern biex jintervjenu biex dak kollu li għandu jingħat illum u mbagħad tkun hemm deċiżjoni waħda. Il-Gvern ta' Roberta Bela ilu mill-bidunet jipproteġi lil Vital u Stewart u l-daw kollha li qed jażlu li jibqgħu lura milli jġibu lura l-400 miljun euro li nsterqu taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat u anke ta' Roberta Bela. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar kif il-qorti fid-deċiżjoni tal-ħamis appellat sabiex din il-kawża tmur lil mill-partiċjaniżmu għaliex fin-nofs hemm il-pajjiż. Lilin mill-partiti u għamli ta' ċar il-qorti fid-diskors tagħha fid-digrit li mhijiex kwistjoni ta' kuluri politiċi u li qalet li l-partiti politiċi jmutu però l-gvern tal-pajjiż ma jmutx. U għalhekk il-gvern tal-pajjiż f'dal każ qed jingħata din l-opportunità biex jintervjeni għaliex propju irid jara illi id-deċiżjoni li tittieħed imbagħad mill-qorti tkun waħda li tkun tat l-opportunità lil kulħadd jitkellem. Anki għaliex il-qorti tal-appell għamlitha ċara li membri għolja fil-gvern, tinsiwiex di, kienu parti mill-konfoffa mill-kollużjoni ma' Vitals u ma' Stewart. Minkejja li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel minn kollox biex iġib lura dawn il-flus tal-poplu Malti u Awċi, Roberta Bela qed ikun ikkritikat għal fatt li sa issa baqa' ċas u baqa' jkaxkar saqaj. Il-Prim Ministru jażel biss li jibqa' jattakka lill-Partit Nazzjonalista. X'inhi r-raġuni li qed tibqgħu tfixklu l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista biex jinġibu dal-miljuni lura? Infixklu l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista ma fimtniex sew mela għaliex it-tfixkil ġej propju mill-Partit Nazzjonalista illi mhux qed iħalli qed jipprova jfixkel. Il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jġib dal-miljuni lura lill-poplu Malti u Awċi. Għandek żballu jidher li ma tafx il-fatti sew. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista kien sejja lill-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Kummissarju tal-Pulizija biex tittieħed azzjoni kontra dawk involuti fil-ftehim ta' tl-isptarijiet, ftehim li l-Qorti tal-Appell iddikjaratu fraudolenti. Imbagħad il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien ma' Deputat Adrian Delija fetħu din il-kawża sabiex l-Avukat tal-Istat Chris Soler jagħmel dmiru li ma' deċiżjoni sabet oppożizzjoni minn Roberta Bela. Il-kawża tal-Partit Nazzjonalista se tkompli tinstemma mill-imħallef Tony Abela fit-13 ta' Marzu.